Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Kiew eżisti nitolbu lill-Ispiritu Qaddis ta' Alla ħalli jkunu fil-bidu ta' din il-meditazzjoni tagħna fl-imkien f'dawn l-eżerċizzi ta' Randan li jkompli jdaħħalna fil-qalba tal-misteru tal-Qudusija, tal-misteru li Alla qiegħed isejħilna għalih fil-Knisja tiegħu. Għalhekk jew kull wieħed u waħda minna f'dan mument f'qalbna nixxenqu għal dan id-don ħalli jkunu li jiftinna qalbna beraħ għal kelma ta' Ġesu. Missier Qaddis infaħruk u nirringrazzjawk ta' din il-grazzja oħra li qed tagħtina li se semmanna l-leħen tiegħek. Nitolbuk pa f'isem Ibnek Ġesu Kristu Sidna sabiex f'dan mument inti jogħġbok tibgħat il-qawwa tal-Ispiritu Santu fuqna l-koll. Iftinna qalbna beraħint, Spiritu Qaddis. Kun magħna int kif kont mal-Knisja fil-bidu. Ġwanni Pawlu t-tieni ħeġġiġna sabiex niskopru mill-ġdid il-qawwa li l-Knisja kellha fil-bidu. Kun hendi din l-istess qawwa tagħna, Spiritu Santu Alla. F'dal ħin infetint qalbna bil-kelma ta' Kristu li tibdilna, bil-kelma ta' Kristu li tqaddisna, bil-kelma ta' Kristu li tagħmel minna post li ġodda fi żminijietna. Nitolbuk, Spiritu Santu Alla, sabiex jiddewweb il-qalb tagħna, ħalli nħallu l-mulej Ġesu jiffurmana kif iridu, ħalli nkunu l-qaddisin li hu jixtieqna nkunu. U nitolbu lilek Omna Marija sabiex tikkumpanjana end f'din il-meditazzjoni kif akkumpanjajt il-Knisja fil-bidu tagħha. Grazzi mulej Ġesu għal dak kollu li se twettaq fina bil-kelma tiegħek. Amen. Matul din il-ġimgħa eżistija jkollna qegħdin nkunu ispirati minn ittra partikolari l-Qudusija tiegħu il-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni propju kiteb feluq tal-sena tal-Ġiblow l-ittra li ġġib l-isem fil-bidu tal-millenju l-ġdid jekk forsi ħadha ma ġietx f'idejkom inħeġġitkom sabiex tagħmlu mod kif tixtruha u taqrawha l-ittra li bil-Latin isimha Novo Millennio Ineunte li ġiet maqluba anka għal Malti. U f'dawn il-meditazzjonijiet tagħna rajna kif Ġwanni Pawlu semmanna mill-ġdid is-sejħa ta' Kristu tal-Knisja għall-Qudusija. Rajna kif il-qaddisin huma dawk li jaraw l-affarijiet kif Alla jħares lihom u jekk hemm realtà li l-qaddisin kollha rawha u tħabb kontrija fihom u madwarhom hija realtà ta' dnub. Imbagħad rajna kif il-Papa jgħidilna li l-qaddisin huma dawk illi iva it-talb huwa importanti fil-ħajja tagħhom, ma kienx hemm qaddis jekk ma kienx jitlob u mat-talb rajna wkoll l-importanza tas-sawm. Rajna wkoll kif il-Ġwanni Pawlu t-tieni ma' din is-sejħa l-Qudusija jorbot ukoll is-sejħa tal-missjoni, ta' evanġelizzazzjoni. L-qaddisin kienu dawk li waslu l-bxjara tajba bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. F'din il-mixja tal-Qudusija, il-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni iffakkarna wkoll illi aħna qaddisin fi Knisja. Il-mulej irid iqaddisna fl-għaqda ta' bejnietna, fil-komunjoni tagħna bħala Knisja. U propju dan is-suġġett li llum xtaqt nimmeditaw fl-imkien f'din il-mixja tagħna tar-Randan, li nifhmu kif il-konverżjoni tagħna hija konverżjoni li mhix qed issir f'relazzjoni magħna personali ma' Kristu biss imma fil-Knisja. Però qabel ma nibda din il-meditazzjoni tagħna nixtieq inħalli l-istess kelma ta' Ġwanni Pawlu t-tieni fil-paragrafu 42 ta' din l-ittra tmexxina hija. Din hija taqsima l-Papa tirreferi għall-Knisja oħra importanti li fiha jrid ikun hemm impenn u pjanifikazzjoni min-naħa tal-Knisja Universali u tal-Knisja Lokali. It-taqsima tal-komunjoni, koinonija, li tħaddan u turi l-istess natura tal-misteru tal-Knisja.
Il-komunjoni hija frott u turija ta' dik l-imħabba li toħroġ mill-qalb tal-Missier Etern u titferra fuqna bl-Ispirtu li Ġesu jagħtina biex tagħmilna l-koll qalb waħda u ruħ waħda. Iju tibni din il-komunjoni, il-Knisja tidher bħala sagrament, bħala strument jew sinjal tal-għaqda intima ma' Alla u tal-għaqda tal-ġens tal-bnedmin kollha. Din ir-realtà tal-Knisja eżisti li Ġwanni Pawlu II fakkarna li l-mixja tagħna ta' konverżjoni u ta' qdusija mhijiex mixja rasna, imma mixja li aħna qegħdin nagħmlu fl-imkien bħala Knisja. Nemmen li hija tema ħafna importanti li jistħu ilha li nirriflettu sew fuqha fir-Randan u tkun parti mill-konverżjoni tagħna. Illum faċilment għandna t-tendenza eżistijaj xi kultant anke fil-Knisja illi insibu persuni illi iva għandhom relazzjoni ma' Ġesu li jixtiequ jikbru f'relazzjoni ma' Ġesu, però donna l-Knisja iħarsu liha bħala xkiel din ir-relazzjoni ma' Kristu. Insibu min għandu nozzjoni żbaljata ta' x'inhi l-Knisja, għadu ma fehmx eżattament x'inhi u min l-Knisja. Insibu nies li b'mod kategoriku għażlu li jinqataw mill-Knisja u jridu jibnu relazzjoni tagħhom ma' Alla ma' Ġesu bil-mod kif jifhmu huma li għandhom jagħmluha lil barra mill-Knisja. Irridu ngħiduha ċaru tont mill-bidunet li dini waħda mill-ereżijiet ta' żmienna. Kristu u l-Knisja ma nistawx nifirduhom minn xulxin għall-ebda raġuni. Għall-ebda raġuni ħadd ma jista' jifret il-Kristu u l-Knisja. Ir-raġuni għaliex huwa Ġesu li għadhom flimkien. U dak li għaqad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Mela aħna ma nistawx nifirdu il-Kristu mimma l-Knisja tiegħu. Importanti li din nifhmu eżisti għaliex il-Knisja bħala komunjoni bħala għaqda rajna kif mill-lat spiritwali uħud għandhom din it-tendenza li jiżolaw lilhom infushom għal xi raġuni oħra mill-Knisja. Però xi kultant anke is-soċjetà tagħna li ssir aktar individwalista fejn kulħadd jaħseb għal rasu, dina tinfluwenza anke b'mod kulturali lilna lkoll il-mod kif aħna nħarsu lejn il-Knisja. Il-mod kif aħna naraw lilna nfusna fih dan il-Knisja u kif nifhmu din ir-relazzjoni li teżisti magħna. Jien ma ngħidx relazzjoni bejna u bejn il-Knisja, ma relazzjoni tagħna fil-Knisja, għax il-Knisja mhix realtà barra minni li jien għandi relazzjoni magħha. Imma jiena bħala mammet jien għandi relazzjoni fil-Knisja maħut li huma nsara u mhux relazzjoni mal-Knisja bħala xi ħaġa x'realtà li hija distanti minni. U allura importanti jekk mill-bidu narfu l-mamudija eżistijaj. L-inna mhux biss għamlitna u li Alla mela daħlitna f'relazzjoni partikolari ma' Alla fil-ħajja tagħna, però il-mamudija l-inna daħlitna wkoll f'relazzjoni ma' dawk li huma mamdin ukoll. U ma nistgħux aħna inpoġġu il-fokus tagħna biss fir-relazzjoni tagħna ma' Alla, niżolawha mir-relazzjoni tagħna ta' bejnietna bħala Knisja, bħala komunjoni. U propja fuq din l-aspett ta' komunjoni illi nixtieq inkomplu nirriflettu fl-imkien eżistijaj. Fl-Atti tal-Apostli għandna stampa ċara ta' kif l-ewwel dixxipli kienu maqudin fl-imkien qalb waħda u ruħ waħda. U kieku kellna naqraw daqsxejn b'mod fin l-Atti tal-Apostli, naraw li element prinċipali ta' din l-għaqda tal-ewwel insara kienu maqudin fl-imkien fit-tagħlim tal-Apostli. U dan qed ikun element li anke aħna llum fi żminijietna rridu nirriflettu fuqu. Aħna kemm qegħdin maqudin mat-tagħlim tal-Apostli. Xi jfisser dan fil-konkret fil-ħajja tagħna? Ifisser l-ewwel ħaġa il-ħtieġa ta' formazzjoni fil-ħajja tagħna nisranija. Eżistijaj dan huwa element li xi drabi poġġejnieh lura ma mpenjajniex lil nafusna biżejjed u ma jiġix minn qiegħed jagħti fil-Knisja, ħafna drabi qiegħda fuq min qed jirċievi fil-Knisja illi hemm bżonn tassew wieħed jara x'jagħmel għaliex. Ta' spiss insibu nsara li l-livell ta' formazzjoni tagħhom fil-ħajja nisranija għaddu fuq dak li rċevew fuq il-bankijiet tad-dottrina. Dak li tallimt tal-praċett u dak li tallimt għall-griżma. Illi dak eżistijaj mhuwiex biżejjed biex illum tista' tgħix ta' nisrani fl-2008, mhuwiex biżejjed dak li inti ħadd fuq il-bank tad-dottrina meta kont żgħir. Għaliex bibtijaj? Għaliex il-fidi tagħna trid tikber u trid timmatura.
U l-fidi tagħna tkun kapaċi tagħti risposta